F'Taqali għaddej proġett ambjentali enormi li qed jieħu il-forma tiegħu l-akbar park nazzjonali f'pajjiżna dan b'investiment massiġġ favur l-ambjent ta' 70 miljun euro huwa miftuħ għal familji 24 siegħa kuljum. Dan ħareġ fil-Gazzetta Kulħadd fejn tkellmet ma' Jason Mikallef li jmexxi t-taqsima speċjalizzata li tieħu ħsieb il-Park Nazzjonali f'Taqali. Mikallef sostna li din ir-riġenerazzjoni qed issir f'fażijiet differenti li fosthom hemm żona li tesa' 21 ground tal-futbol li qabel kienet żona mitluqa fosthom fabbriki mibnija illegalment u llum hija parti mill-ġnien formali u anke il-bini taż-żona tal-kunċerti li għandha tkun lesta sas-sena d-dieħla. Bad għandek din iż-żona fejn qegħdin aħna, din hija magħmula għal jogging, għal attività fiżika, għal attivitajiet kulturali, soċjali, picnics li żidna ħafna iktar il-picnic areas, il-faċilitajiet. Mikallef sostna li bid-differenza ta' spazju ħodor oħrajn dan huwa miftuħ il-ħin kollu. Dan huwa l-ewwel ġnien pubbliku enormi bid-differenza dawk kollha illi jeżistu fil-pajjiż bħalissa. Neħħejna l-barriers kollha, neħħejna l-fencing kollu, neħħejna l-gates kollha u hawnhekk miftuħ lejl u nar mit-tnejn sal-ħadd 24/7. Dan fil-waqt li dan il-park għandu sistema avvanzata ta' sigurtà u s-sistema ta' dawl hija waħda sostenibbli l-inqas li niġġess. Mikallef qal f'din l-intervista li dan il-Park Nazzjonali li huwa simili għal dak li naraw barra minn xtutna huwa magħmul biex jitgawda fl-istaġuni kollha tas-sena mill-pubbliku. Ma' Jason Mikallef tkellimna wkoll dwar iż-żamma u l-manutenzjoni ta' dan l-ispazju pubbliku. Dan huwa spazju enormi u naturalment fih sfidi kbar, sfidi ekonomiċi u finanzjari kbar illi jkun ukoll qed jinvesti fihom ħafna il-Gvern u jiena nirringrazzja ħafna lill-Ministeru tax-Xogħlijiet u l-Ippjanar taħt id-direzzjoni tal-Ministru Stefan Zenżot Zoppardi li jtina appoġġ kbir biex naturalment iżżamma l-manutenzjoni kontinwa hawnhekk tibqa' għaddejja. Fost ix-xogħol li għaddej hemm it-tisqija tħawwi l-manutenzjoni u anke ħasil u tindif b'affarijiet sanitarji ġodda. Apparti l-ispazju pubbliku aħdar li joffri dan il-Park Nazzjonali f'Taqali, hemm ukoll żoni kulturali u artistiċi li permezz tagħhom jista' igawdi il-pubbliku Malti u Awċi. Dan hekk kif sar innovar fl-anfiteatru u anke taħtu hemm post fejn hemm ħafna faċilitajiet fosthom fejn isiru rehearsals, make-up room u showers. F'dan il-Park Nazzjonali hemm spazju wkoll biex wieħed jesebixxi l-arti u f'dan l-ispazju aħdar jistgħu jsiru wkoll tiġijiet biex bekk fi kliem Jason Mikallef dan huwa post li jista' jitgawda minn kulħadd.